Bonġur jekk speċjalment qed tara dal-video live, il-ħadd it-tajjeb jekk qed taraħ issa stess. U llum rrid tinkellmek naqra fuq aspett illi jiena batejt ħafna biex kont bdejtu. Kont insibu l-iktar ħaġa forsi bla sens li nagħmel u l-iktar ħaġa illi kont naraħ bħala ħela ta' ħin imma meta mbagħad fl-aħħar deffissa f'rasi u bdejt nagħmlu dan l-oġġett l-affarijiet marru ħafna l qudiem. U dan huwa illi inti tieħu pass lura biex tkun tista' tieħu mbagħad il-qudiem 3 passi, ġiex passi il qudiem. U x'inhuma dawn l-affarijiet? Ħansemmilek affarijiet bażiċi ħafna. Mela pereżempju, nafu li dan iż-żmien meta qed nirkoda l-video huwa 2 ta' Mejju, in-nies jibdew jippreparaw għas-sajf jgħidu jiena rrid ikolli daqsxejn iktar ġismi kif jogħġobni u l-ħwejjeġ nixtieqhom joqogħduli tajjeb u dawn l-affarijiet. U jkollok min imur f'estremità illi jgħid jiena mela minn issa sa ma niġi kif inkun. Mhux semmis xejn ma ħalqi, la ħa nieħu daqsxejn ċikkulata żejda, la ħa nieħu ġiex ta' tsimbit mal-ikel, la se nieħu xi pizza żgħira minflok biċċa laħam kultant u jaqtaw kollox. Issa jekk di tagħmilha l-ġimgħa ġimgħatej all right. Imma x'ħajġri? Jekk għall-mod tal-kelma ħa tagħmilha għal 3 xhur, għal 6 xhur, għal snin, inti minkejja li forsi tkun qed tara l-bidliet, ngħidu aħna ejja nassumu tkun qed tara l-bidliet. Ħafna drabi il-kuntent issa ma tkunx hemm. Dik ir-restrizzjoni illi ma tistax tmiss oġġett illi tant jogħġbok jew illi tant timmissja, tikħaġġelek illi anke forsi aktar titnerves. Min-naħa l-oħra ma rridux illi ngħidu all right mela ħanimxi bla ftit. Kull meta jiena għandi ftit xi ħaġa, jekk jiena bin-nervi, jekk qed niċċelebra, jekk m'għandix nagħmel ħanikolha. Le, dak mhux tajjeb laqqas naturalment. Imma jekk int tippjana tajt jiena pereżempju nhar il-ħadd li ġej ħanieħu 2 tazzimbit mal-ikel ma' tal-familja. Is-sibt għandna barbecue, all right ħanieħu l-laħam miegħi, imma wara għall-mod tal-kelma ħanieħu deżerta. Jekk tippjanhom, tajjeb allura ħanerġa' mmur għal kif bdejt, jekk ħad tieħu pass lura għax moħħok ħatajt isma' dan mhuwiex tas-soltu, da ħaniddevja naqra, da ħanitlef naqra triq. Huwa pass lura, però pass lura importanti li ħajatik break u li ħajatik dik iċ-ċertu qisu reward għal dik il-ġimgħa li inti tkun irsistejt fiha. Dak kien eżempju bl-ikel pereżempju. Fejn tħoll exercise, hemm min jaħseb illi aħna bħala coaches nkunu rridu li n-nies jitrenjaw kuljum jew li aħna nitrenjaw ta' kuljum, għal ħafna minnha mhux il-każ. Pereżempju xi ħaġa li bdejt nagħmel milu xu sibta vera effettiva li kull nhar ta' ħadd minflok ma nagħmel exercises regolari, nagħmel stretching. Mela again, ir-raġunament jista' jkun stretching jiena ma nistax nagħmel naqra weights ħalli nittonja naqra iktar malajr u ħalli nitlef ix-xaħam iktar malajr, hekk jirraġuna l-moħħ. Però meta inti ħadd pass lura minn dak it-tip ta' training biex tistreċċja, biex inti tirrilassa, biex anke tkun aktar flessibbli u mobbli, dak ħajjajnek imbagħad tagħmel żewġ passi l qudiem anke fl-exercise. L-istess il-meditation. Hemm min jgħidlek jiena mhux aħjar nara xi ħaġa sura ta' nies fuq it-television jew dak is-series li jogħġobni flok ma nagħmel pereżempju jien naf xi kwarta noqgħod nisma' naqra meditation jew relaxation music. Again, dak il-pass lura mill-ħajja normali bis-saħħa tiegħu ħad tkun irrelaxjajt, allura ħad tkun tista' tagħmel żewġ passi l qudiem meta mbagħad inti anke ikollok bżonn illi tkompli b'ħajtek regolari, jkollok tal-enerġija grazzi għall meditation, ħajkollok aktar pożittività u dawn l-affarijiet. Mela llum ħanistaqsik hekk. Inti personali x'tista' tagħmel biex tieħu pass lura ħalli bis-saħħa il-pass lura tagħmel żewġ passi il qudiem. Nawguralek il-ħadd it-tajjeb jekk nista' ngħinek f'xi ħaġa kmandani. Sorry qed nara ħafna minnkom qed tkellmuni imma it-text qiegħed vera żgħir, ħankun qed narahom naqra iktar tard u nwieġibkom bil-kwietta. Happy Sunday!